jien l-istess nagħmel. Miktuba minn Josiane Xwira Pazzopardi, jaqra Aron Mifsud. Jekk nirrabja u ngerger għax Ġuda tradiek. Jekk nibki niftakar li Pilatu ħallik, titla l-Kalvarju mingħajr ma ħtija sab fik. Jekk nitkaża b'San Pietru għax insiek u bħal Ġuda tradiek. Fakkarni, ċanfarni, widdibni li jien l-istess nagħmel nixlik u waħdek għal-mewt tas-salib inħallik.